Il-paċi u s-sigurtà se jkunu fuq nett tal-aġenda tal-laqgħa importanti tal-OSCE li se tittella f'pajjiżna il-ħamis u l-ġimgħa. Dan anke fid-dawl tal-fatt li għaddejja gwerra fir-reġjun u b'hekk din il-laqgħa taqgħat il-partijiet involuti f'dawn il-konflitti u gwerra. L-OSCE hija l-akbar organizzazzjoni fid-dinja li titratta s-sigurtà reġjonali u rat il-bidu tagħha fil-qofol tal-gwerra l-birda fejn ġiet rikonoxxuta l-importanza ta' dialogu. Illum il-ġurnata l-membri ta' din l-organizzazzjoni jgħoddu is-57 fosthom mill-Amerika ta' fuq l-Ewropa u l-Asja. Dwar dan fl-MFCC f'Taqali waqt l-aħħar preparamenti tkellimna ma' Natasha Meli Dawdi li mhux biss hija l-ambaxxatriċi Maltija għal Vjenna iżda wkoll ir-rappreżentanta permanenti ta' Malta għall-OSCE. L-iktar ħaġa importanti hija l-paċi u s-sigurtà fir-reġjun tagħna. Nafu li għandna gwerra għaddejja u din l-organizzazzjoni hija ġiet iffurmata bħala pjattaforma ta' dialogu. Hija żiedet tgħid kif iċ-ċavetta għall-paċi tibqa' id-dialogu. Minkejja d-differenzi li jeżistu nuqqas ta' paċi, l-iktar ħaġa importanti hi li l-partijiet prinċipali kollha ħajġu Malta ħajkunu madwar l-istess mejda għaliex ovvjament ma jistax ikollna dialogu, ma jistax ikollna paċi mingħajr id-dialogu. Staqsejnija wkoll xi jfisser li din il-konferenza se tittella f'pajjiżna fejn qaltilna li kienet l-OSCE stess li talbet lil pajjiżna sabiex tieħu dan l-irwol. Ifisser ħafna, wieħed ma jridx jinsa li Malta ġiet mitluba biex tieħu dan ir-rwol u ma fittixniex aħna. Malta hija pajjiż li interess wieħed għandha li jkollna l-paċi u s-sigurtà fid-dinja u hija pajjiż li jkontribwixxi ħafna l-multilateraliżmu. Wasalna wkoll f'mument fejn pajjiżi bħal tagħna għandhom rwol importanti ħafna x'jistgħu jagħmlu u wieħed irid ifakkar li matul dawn l-aħħar xhur Malta ħadmet qatih biex din l-organizzazzjoni tkun f'sitwazzjoni aħjar u allura ikun hemm iktar xaqta dawla l-paċi fid-dinja.